Il-Gvern ħabbar li se jibdew jingħataw il-pagamenti lil bdiewa wara li ġew ipproċessati l-applikazzjonijiet tas-sena li għaddiet total ta' 14 miljun euro li se jitqasmu biex ikompli jiġi mejjun dan is-settur kruċjali. Waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo ġie spjegat kif il-pagamenti diretti għal bdiewa se jirdupjaw. Dawn il-fondi taħt diversi skemi huma kofinanzjati mill-Politika Agrikola Komuni tal-Unjoni Ewropea sal-2027. Dil-għajnuna se tkun qedtejn lil bdiewa żgħażagħ fost oħrajn biex ikomplu jiġu mħajra fis-settur. Bekk aħna proċessajna l-iskemi kollha l-applikazzjonijiet li kienu kemm il-Fondi Ewropew kif ukoll fondi ta' Malta u sejrin aħna nħarsu kollox li kien pendenti fl-2023. Hawnhekk il-Ministru Refalo ħabbar ukoll li għat-tieni sena il-Gvern se jgħin lil bdiewa fiż-żieda fil-prezz tal-fertilizzant da minħabba l-isfidi internazzjonali bla preċedent ta' bħalissa kawża l-gwerra fl-Ukrajna u l-vat nofsani. Għal-Gvern għamilna tajjeb inħarsu differenza bejn l-ispiża li kienet fis-sentejn ilu u tal-lum u dak se jirkopriħ il-Gvern tiswa mhux inqas minn 4 miljun euro u din sejra toħroġ bil-fondi nazzjonali. Il-Ministru Anton Refalo sostna kif dawn il-miżuri juru li l-Gvern huwa ta' spalla għal bdiewa.